Fis-sena 2020 Heritage Malta flimkien mal-MTA Marsa Xlokk Heritage ħadna l-kustodju ta' dajsa tat-tipoloġija Firilla, dajsa tradizzjonali u opra tal-baħar. Din hija dajsa pjuttost rari, bħalhom kien hemm irreġistrati 16 biss fis-sena 2014, illum il-ġurnata noddhom fuq żewġ idejn. Bħala dajsa, apparti li hija rari, hija tipoloġija storika u ma tantx għadna naraw minnhom fil-Baħar Malti. Allura, f'dan il-proġett tar-restawr ta' qoxra tal-baħar, dil-Firilla qed tiġi rrestawrata bil-għan illi terġa' tbaħħar fil-Baħar Malti biqluħ tradizzjonali Tarkija. Dil-Firilla għandha iktar minn 100 sena, nemmnu illi kienet tintuża bħala dajsa tas-sajt f'Marsa Xlokk, kienet tintuża minn familja, titmal dil-familja bis-sajt, illum il-ġurnata għaddew 100 sena u għada f'kundizzjoni li tbaħħar permezz tar-restawr. L-għan ta' dal-proġett huwa illi dajsa nerġgħu nirritornaw għall-baħar. Dajsa li għadha fil-baħar huwa mezz kif il-pubbliku nerġgħu intuh dak il-wirt storiku li huwa ta' natura intangibbli. Dajsa bil-qluħ illi nistgħu nużaw il-moqdif fuqha wkoll dajsa illi qiegħda fil-Baħar Malti.